Min Ottubru li ġej daw kollha li jħobbu jsajru se jkollhom iċ-ċans li jikkompetu waqt il-programm Kitchen KO, programm ġdid li se jibda jixxandar fuq Net Television. Kitchen KO huwa mmirat għal dawk in-nies li jieħdu pjaċir isajru iżda li mhumiex koki professjonali, imma se jkollhom iċ-ċans li jikkompetu f'numru ta' sfidi ta' tisjir. F'kull programm il-partiċipanti se jingħataw ingredjenti differenti u bil-kreattività tagħhom irid jirnexxielhom joħolqu riċetta bihom fil-waqt li jaffaċċjaw sfidi oħra kontra l-ħin. Parteċipant wieħed biss se jkollu xorti illi jirbaħ sfida u jgħaddi għal fażi li jmiss sakemm jasal għal finali u jkun ir-rebeħ ta' Kitchen KO. Net News tkellem max-xef popolari Chef Daniel illi se jkun qed imexxi dan il-programm u spjegalna li Kitchen KO se jkun qed isir biex daw kollha li jqattaw il-ħin fil-kċina tagħhom juru l-kapaċitajiet li għandhom u jkunu premjati għalihom. Programm ġdid li ħajkun Malta ħajkun mhux ġest tisjir biss, ma ħajkun hemm challenges li ħajinvolvu l-ikel, ħajkun hemm quizzes naqra differenti, hemm ovvjament kollox revolving around ikel. Plus ħajkun hemm il-karattru tagħna, ġifieri is gonna be something different, ġifieri ikel, pjaċir, tension, għax ovvjament ħajkun hemm dak in-nar u hekk u nies jikkompetu head to head. Allura ħriġna din l-idea li ta' Kitchen KO u għandi feeling ħajaħdem. Tkellimna wkoll mal-preżentatriċi Lisa Spiteri li spjegatilna li wara sena ta' suċċess. Waqt il-programm Malta llejla flimkien ma' Daniel ħarġu b'din l-idea li żgur se tinżel tajjeb ma' kulħadd. Is-soltu il-chefs ikunu daqsxejn iktar ibplakati, daqsxejn iktar kollox kif suppost kollox priment proper ngħidu hekk. Imbagħad Daniel din iskeda u għavolja ġifiri il-riċetti kollha tajbin l-indafa jżomma u kollox, però hemm ċertu fan miegħu fil-kċina, hemm ċertu divertiment li inti tuħu pjaċir u klikjajna insomma, ġifiri jiena ħareġ sfija l-lat leġġer ħafna u klikjajna hemm dak il-chemistry u allura minn programma ieħor minn ġimgħa l-oħra u nitkellmu fuq oħra u spiċċajna mbagħad ħriġna b'din l-idea ta' Kitchen KO. Kitchen KO se jibda jixxandar mill-bidu tal-iskeda l-ġdida f'Ottubru illi ġej fuq Net Television u l-applikazzjonijiet għal dan il-programm huma diġà miftuħin.